Nalitana. Corta Fiel u Pedro del Hierro, għal-ħwejjeġ kollha tagħna. Bata, Azraben, Antonio's Barbershop, il-barbir uffiċjali. Precious Pearl Beauty and Massage Spa, Ocean Beauty Spa and Academy. Golden Rose Cosmetics, għal-prodotti tal-irtok. Rosemary, Chic Med Aesthetic Clinics. Tuwako Opticians, għandu ċċalijiet kollha u contact lenses. Daniel Zammit minn Platinum Health and Fitness u Antonella Vella minn Beauty Team. U Rocco jirringrazzja lil Pet Love. Lura maħna waqt sibtek tafu natu ġiħil xaħat u miħena ti merħba li Sir Joe De Bono li nsaf maħna tik merħba grazzi li għat miħaj na prezza immens u kif najdu għahna f'dal ftit ħilli kolli natu dejjem ġiħil xaħat li kunta ħafna li xandir u mod partikolari inti persuna li tajt ħafna u eja morru lura Sir De Bono għajt li ma tabdejt l-ewel darba x'tiftakar. You know, le wannet twilit ġol ħanut ta' missiri li msida, najdilom, li kien wieħed minn l-ewwel radio shops li kien hawn Malta. U twilit f'ambjent fejn minn ġo dal-ħanut kien jgħaddi minn kollox, kien jgħaddi l-apparat wieħed wara lieħor radios voldira, però mhux radios biss, biex inti eżempju, dak iż-żmien kun għajdhom CID, Criminal Investigation Department. Daw kien jirċevu l-apparat mill-Ingilterra, ġibu ħadd missieri li ħafna drabi ma jkunx qasraħu biex jgħidilhom kif jaħdem. Mbagħad, pereżempju, l-ewwel film Malti għadda wkoll mill-ħanut ta' missieri b'xi mod li kien jismu nofs li rinqas. U allura ma kontx nilab baffariet oħra ħlief b'dawk il-parts tar-radios li kont insib ġol ħanut jien. Minn dejjem. Minn dejjem. U rajt it-teknoloġija, rajt il-ħanajtek fil-qasam ta' televizjoni rajt ħafna żmien. Imbidlu ħafna. Xi tgħid li dari jew illum? It-tnejn. Ma nagħmilx differenza għaliex dari kien hemm is-sabieħ tal- li konna nikreaw biex xej. Ekku. Illum għandna l-odda kollha, madni kif ġej mill-kontroll fuq kollox digitized kollox. Dak l-apparat li konna nużaw qabel illi kien goff, kien kbir, ħafna nies, ħafna sħana, dak allum kollox miniaturized. U terġa' itik faċilitajiet illi ma konniex noħolmu. U dejjem fil-verità hija xi ħaġa li rutina għaddejja u r-rota kontinwament. Kontinwament ġodidel. Aħna minna dal-filmat ukoll fejn grazzi għal tim tagħna wkoll għandna storjografija, però bir-ritratti tiegħek fejn anki ħa naraw ukoll ħa nitkellmu fuqha meta kont taħdem ukoll mal-Marraj. Ħafna żmien ilu ħa nitkellmu wkoll x'kont tagħmel. Fis-68. Ħares hemmhekk ħa naraw ukoll dan il-filmat vera ħelu.
Ma jwejla lix, jina ma kellix il-minni kopja. Dak li għamilt għaw Malta jien, kon dejjem ta' qoddim, kont l-ewwel wieħed dejjem. Allora, hemm ħafna instances fejn meta kont nirrekordja, per eżempju, u mhux biex niftaħar, però huma songs li rrekordjati fis-sebgħinijiet u xemx baja tal-Mellieħa u Deġin Diamant, daw ipproduċejthom jien. U ħafna oħrajn. Veru li meta bord ir-Raj tallimt ħafna mir-Raj. Kont qed tgħidli, però qabel ma nsemmu ir-Raj, xtaqt ukoll nitkellem bla dubju, semmejna My Way. U My Way ukoll huwa l-ktieb. Il-ktieb, u għalhekk semmejtu My Way, għaliex appuntu dejjem għamilt l-affarijiet kif der li jien li għandi nagħmilhom. U minn... X'kien li ħriġ l-autobiografija tiegħek b'ħafna u ħafna stejjer ukoll, ħanajtek. Min ispirak, x'kien hemm? Meta nkunu ġieli nkunu ma tafx int mal-ħbieb u parti l-hemm jew parti l-għaw jew fuq ix-xogħol u ngħid xi waħda mill-istejjer tiegħi. U ħafna nies jgħidu li ġew daw iktibhom u fl-aħħar ktibthom. U hemm fil-fatt għalkemm hemm l-istorja tiegħi, però tul l-istorja tiegħi qed insemmi wkoll in-nies li kulħadd nesa fuq it-teatru, in-nies li m'għadhomx ma nstema'w qatt biex ngħidlek. Min kien jagħmel dwal, per eżempju. Ċerti nies li fit-teatru għalija kienu kbar ħafna. Mhux l-atturi biss fit-teatru. Teatru u a complete team illi jrid ikun veru complete. Kemm importanti li tapprezzen nuħu minn hawnhekk, kemm importanti. Fil-fatt kif dejjem ngħid taraw lilna ma kieku tafu kemm isir xogħol qabel. Mid-direttriċi tagħna stess, mit-tim kollu hawnhekk, mit-tim tal-produzzjoni, kieku ma jkunux huma, kieku jmhux jagħtu hawnhekk illum qed iwassal dal-programm mimli b'ħafna affarijiet, jiġifieri kemm importanti tad-dawl imbagħad l-affarijiet l-oħra. Importanti dan nies mingħajrhom ma nistgħux intellgħu. U jiena meta bnejt hawnhekk propju dik waħda minn kienet il-ħolmiet l-oħrajn, għax l-ewwel ħolma kienet il-konferenzi. Meta kulħadd kien jgħid li miġnu. Meta 40 sena ilu ħadd ma kien jitkellem b'konferenzi. U meta tlaqt mid-DOI għax jien kont naħdem mid-DOI. Allora kont nagħmel dokumentarji dak żmien news u ħaġa affarijiet oħra. U għattilhom qagħda sa li tlaq jien. Ħasbuni li tlift moħħi. Da żgur għax ħatamel xi ħaġa. Imma lek My Way għax għamilt kif ħsibt inti u ma xejn titrid. Dak il-nar stess mingħajr ma xejn ma kien programmat iċempluli minn Malta Films dak iż-żmien kien qed jinħadem il-film minn Sears bal Forrest and Navarone u għamilt 3 xhur naħdem magħhom daw. U daħħalt mhux is-salarju tal-gvern. Imma kemm importanti tirriskja fil-ħajja wkoll. Kollox fil-verità, forsi mhux kulħadd kapaċi jagħmilha, imma biex vera tirnexxi ma tistax tittamel pass xi kultant tittara fejn ħatasal imma l-importanti kollok viżjoni però tittaħseb fit-tul. Però il-viżjoni dejjem kienet tiegħi li mhux nagħmlu affarijiet jew nagħmel affarijiet kif ngħidu bil-Malti u iva tgħaddi, ta' iva tgħaddi ma kienx tgħaddi. Kieku ma wxaw. Fil-fatt semmejt hawnhekk ukoll u jiena niftakar ukoll ġew saqsuni meta għamilt il-ktieb. Jekk tistax tuża settietom bil-qalb kollha, bla dubju kien sar it-nedija tal-ktieb u fosthom ukoll kien hemm preżenti Carmen Azzopardi. Famuża li ġiet hawnhekk ukoll. Ħa naw dal-filmat flimkien, tajjeb għajn naraw flimkien. Għadgost naqraħ, għax it goes through a whole sequence of events. Ġol ktib qatt naħseb kważi kollox. Hemm xi affarijiet li m'għadhomx. In there hemm is-sempliċità tal-ħajja u li taf
tiħu gost bixxej. Ma kenniex solt fuq xiex naħelfu, ovvjament, tfal konna. Ma kenniex solt, tlabnik u tajtonna. Tiegħi u l-erbaws se jieħu gost jaqrah għax għandek memorji sbieħ ħafna ħaqek prosit. Veru, ġenwinament. Apparti minn dak ukoll kont insemmilek l-ewwel ukoll l-esperjenza tar-raju xtaqt forsi tgħidli, esperjenza li ma tmullek qatt minn moħħok x'inhi? Jiena mort ir-raj fil-1968. U dak iż-żmien tipha biex. Dak iż-żmien ukoll kont ġa bdejt nirrekordja. Però bdejt nara affarijiet li wara użajthom ukoll ovvjament. Però waħda minn l-esperjenzi, esperjenzi għandi ħafna u kollha sbieħ. Thanks the Lord. Però waħda li baqat ekspeċi babli qed nirrekordjaw il-kanzolissima tista' tarawha wallit għal 1968. Waħda minn l-evenings kienet ragtime music. Ok? U jirqiegħet hemm, ovvjament, u qed nirrekordjaw il-mużika ragtime mill-musical The Boyfriend. U l-esta l-mużika u kollox. Daħlet mina biċċa karta bil-klim ta' The Boyfriend, bl-Ingliż. Miktuba fonetika. U tipprova taqra, insomma, u ferruċjat mina. Ma che cavolo, u għanajlek xil-kumplament. U l-ġinier għallom data warajja għallom jitkellem l-Ingliż bħal reġina tal-Ingilterra. U kulħadd dar lejja speċi sa dan hemm ġi segretarji mużikali Bruno Canfora, Mina, għatlu sur maski t-speċini għatlu. Il-mużika li rrekordjajna dak il-kliem m'għandhomx jaqsmu, xi ġifier, qatlu le, qatlu għax dak ta' biċċa oħra mill-boyfriend. Allew int kif taf? Qatlu għax tlex xhur ilu għamil neħ il-Manuel. Ma' Francis Ebejer kien xogħol trement. Jiġifieri kellu jkun Malti li jgħidilhom propju biex. Allew issa se nagħmlu, qatlu le, qatlu faċli. Qatlu faċli, qatlu se niktobhom, qatlu fonetika wkoll. U tajtom la inti fonetika l-mina u kħadu. U rritna l-liba, l-din, birka, izba. You know, I could be happy with you. Kif kienet imma mina bħala karattru? Mina kienet mina. Għax dak iż-żmien kienet. Mina kienet mina. U għadha sal-lum fil-verità. Kienet għadha ma daħlitx Shirley Bassey fil-programm, għax ftit ġimgħat wara ġiet Shirley Bassey. Allora, din l-esperjenza ma tinsiqax. No. Malaj għandna ħafna iktar xnuruk, però xtaqt ukoll insemmu bla dubju meta anke saqsejna wkoll l-Isġur Devon aħna kieku x'tkun tagħmel kieku flok il-settur tal-audjoviżiv għalinna kieku kont insir pittur u fil-verità l-art hija xi ħaġa li jħaddan u jagħmilha sew. Il-fatt għandek ħafna pitturi tagħmel ukoll diversi eżibizzjonijiet tal-art ġifi xi ħaġa li. Jiena meta kont għaddi l-iskola kont fortunat ħafna illi ġew kienu għadhom ġej mir-Ruma il-kbar George Fenek u Gianni Bonnici. Għamil portrait ukoll ta' ritratta mis-sirek stess. Iva. Hemm ħafna kieku naqbdu nitkellmu żgur ma nifux. U fitturi hawnhekk ukoll li vera jogħġbuni tiegħek vera żbieħ. Ifhem. Imma ra fejn. U jiena l-lingwa tiegħi hija l-impressjoniżmu Franċiż. Ok, vuol dire inutli najt ħafna affarijiet, dak huwa l-lingwaġġ tiegħi fil-pittura. U tidher, jiena qabel ma nħallik, kelli ħafna iktar xi nsaqsik imma. Il-ħin, wara. Oh, dejjem, meta toħu gost iktar u iktar. Imma għandi filmat ukoll b'sorpriża fejn għandna żewġ persuni huma l-qalbek ħafna
اللي تفلي سبتك كيف انو قدو لك مساج نروف لك طيب Jina gburi ninti nannu tijaj, grazzi tal-li għallimtni ħafna affarijiet, jalla l-bambini jaqbajtik is-saħħa biex tkompli dak li tagħmel. Grazzi u nħobbuk. Thank you for teaching me how to play the piano and paint. I love you so much. Illum il-ħin kollu tijaj jiġi kbaddat minn dawk it-tnejn. Għax min irid imur il-ballet, min irid imur il-kompjuter. U viva nannu. U viva. Imma dawkum, ma dawkum, ma l-eżigenzi. I'm 74, vuol dire. Alla jibin. Sur Deboj, jenna ringrazzjak. Grazzi tal-linti kontu għetu kol mil-pajoneri f'pajizna, f'settur audiovisiv. Grazzi għadak kollu li għamilt. Ringrazzjak u kol tal-umiltà tijak wara kollox u anke tal-biberija tijak. U tlajnuna u kolli ta' tilinna. Grazzi. Nawgura għalek li l-kull familja kolla. Aħna għankunu ma'kom dal-waqt. Għankoplu minn ġumal ġumal il-ta' għu personi u koll li ta' ħafna li l-industrija anke ta' televizjoni u l-medja f'pajizna, pero jessa minn uħsit iħor għanna The Box. Min jaf il-lum xaħat mill-parteċipanti jenna xilu jirbaħ, jew tirbaħ u tiħor u jħoddar il-panelli solari grazzi l-ISD. Dan kollu minn uħsit iħor permessa The Box. Għaw